It-tfal jifirħu bil-karti mitfugħha mill-gallerija jakkumpanjaw il-banda kif ukoll daqq ta' marċi popolari ikkaratterizzaw it-toroq ċentrali Rabtin. Atmosfera ta' festa ċelebrata mir-Rabtin kif ukoll minn Maltin u turisti li ma jitilfux l-okkażjoni li jgawdu dan il-jum minkejja li t-temp mhux fost l-aqwa li kien dan l-aħħar. Rabti li kienet josserva l-atmosfera qal kif ir-Rabtin ma jħallux it-temp jaffettwhom imbasta jgawdu l-festa tal-patrun. Atmosfera mill-isbaħ. Aħna ma niddequx mill-temp. Il-festa festa kbira u l-aqwa festa li hawn ġa Malta. Il-festa hija wkoll ta' memorja sabiħa ta' tfulija għal rabtija li ltqajna magħha u m'għadix tgħix fir-raħal. Hija festa ta' San Ġużepp ġibna ħafna memorji sbieħa ta' meta kont għadni żgħira, ġifieri dejjem hawnhekk jiena anke peress trabej f'dawn naħat. Il-festa tattira wkoll il-persuni ġejjin minn diversi rħula oħra madwar Malta. Sinċerament l-ewwel darba li tlajt għall-festa. Qed nieħu pjaċir ħafna. Dejjem ngħid ħa nitla'. U m'għandha ħabiba tiegħi hawnhekk. Qed tilha darba nitlaqsku. Hekk festa sabiħa qed tifhem ikun ħafna nies u fett li tlajtu. L-atmosfera ta' ċelebrazzjoni offriet spirtu festiv, mhux biss matul il-jum ta' tlieta, iżda saħansitra minn qabel. Aħna l-festa ta' San Ġużepp ingawduha mill-bidu sal-aħħar. Nibdew l-erbat il-ħruġ ta' San Ġużepp tal-istatwa fi knisja, imbagħad it-tridu ma nitilfu xejn, dalgħodu kont il-paniġirku, mill-paniġirku għad-dar l-esterjuħu għal-marċ, għax jibda minn maġemp id-dar, kelli kważi 200 belun twajnihom kollha. Wara l-marċ ir-Rabtin jippreparaw għall-pulċissjoni li tkun li tagħlaq iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa tal-patrun tant maħbub San Ġużepp. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.